Il-Ministeru għall-Ambjent permezz tal-Korporazzjoni għar-Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir GHRC se jkun qed jirriġenera x-xattul ta' Xbiex medda ta' aktar minn kilometru, dan se jfisser investiment totali ta' 5 miljun euro. Ix-xatt ta' Xbiex se jiġi riġenerat kollu biex bekk ikompli mal-proġetti tal-promenads li diġà saru. Dawn huma riġenerazzjoni tal-promenad f'Tal-Pjetà, f'Samezon, sal-Marina tal-Imsida u riġenerazzjoni mbagħad tissokta bil-promenad ta' Xbiex. Min-naħa tal-parkeġġ ħanibqgħu sejrin sal-ġnien tal-gżira. Din iż-żona ser tkun qiegħda tiġi rranġata, ser mhux biss ħadd itwessa l-bankina imma ħandaħlu faċilità anki ta' bike lane biex dak li jkun delizzju ta' dawk li jużaw ir-roti, scooters, min irid jiġġogja ikollu ż-żona tiegħu. L-esperjenza li għad konna minn Tal-Pjetà u minn Tal-Imsida hija li fejn għamilna l-bike lane din qiegħda tintuża ħafna. Is-Sur Kawki, kap eżekuttiv tal-GHRC, spjega li biex tinżamm l-armonija viżiva u l-kwalità estetika tal-proġett se jintużaw materjali ta' livell għoli għal pavimentar li jkumplimentaw dawk diġà installati fuq il-promenad tal-Imsida. Se jintuża ġebel tal-lava ta' kwalità għolja u paviment porfido li huwa materjal b'saħħtu li jiflaħ għall-elementi naturali. Il-proġett se jinkludi wkoll greenway sabiex tippromovi mezzi ta' vjaġġar alternattivi u sostenibbli u installazzjoni ta' sistemi ġodda ta' ilma, titjib ta' sistema tad-dawl tat-toroq, inkluż ducting taħt l-art tal-cables u titjib ta' sistema tal-immaniġjar tal-ilma tax-xita. Il-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli qalet li dan il-proġett imwiet li qed jitwettaq se jindirizza l-bżonnijiet tal-lokalità filwaqt li jsaħħaħ l-ispazji pubbliċi sostenibbli, inklusivi u ta' kwalità għolja. Viżjoni tagħna tmur lil hinn minn lokalità waħda għaliex tellaqna proġett li jibda propju minn Samezon u baqa' għaddej sa fejn għandek il-Marina. Lestejna il-ġnien fil-Marina Tal-Pjetà. Preżenti għall-konferenza kien hemm ukoll is-Sindku ta' Xbiex Max Zammit. Ix-xogħol mistenni jibda fl-aħħar ġimgħa ta' Ottubru.